Għandi wkoll apologija minn Michelle li ma setax tiġi hawnhekk illu kif is-soltu tiġi, imma bħalissa din il-ġimgħa kellna id-dar ġimgħa u fadilna l-ġimgħa d-dieħla ġimgħa ta' eċċitament kbir. Għax hija l-ewwel darba li t-tfal għandhom l-eżamijiet. U nerġa' ngħidilkom il-verità, mort kontina maħħoż dak it-tip ta' eċċitament kważi 20 sena minn dukka għamilna l-aħħar eżami propja li nara tfal, tipprova tagħmel ftit past papers magħhom, tipprova tkun magħhom, tipprova ma teċċitaħħomx ħafna, tipprova turihom minn tix eċitat daqshom jew iktar minnhom fil-verità. U allura bħalissa għaddejjin ukoll dak ix-xogħol u nawgura lill-istudenti kollha li bħalissa għaddejjin mill-eżamijiet.